Il-Partit Nazzjonalista qed jistenna li ssir inkjesta indipendenti dwar kif Josef Galja tħalla joħroġ minn Malta minkejja li kellu ordni ta' mandat ta' arrest Ewropew. Dan qalu l-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-intern Joe Giglio matul konferenza tal-aħbarijiet fejn żvela kif minkejja li kien investigat ukoll mill-Pulizija Maltija tħalla jsifer bil-permess tal-Kummissarju tal-Pulizija. Joe Giglio spjega kif minħabba dawn l-investigazzjonijiet Galja ngħata police bail bil-kundizzjoni li ma jistax isifer jekk mhux bil-permess tal-korp. Għaldaqstant il-fatt li ħalla Malta diversi drabi ifisser li dan ingħata l-permess mill-korp stess. Dan mhux xejn li f'daqqa ta' ħarta oħra lejn l-integrità u r-reputazzjoni tal-korp tal-Pulizija immexxi mill-Kummissarju Angelo Gafà. Sfortunatament għalina l-koll ħadu daqqa oħra. Hawnhekk spiċċajna f'sitwazzjoni fejn xogħol il-Pulizija Maltin spiċċaw għamluh Italjani. Din hija r-realtà. Hawnhekk spiċċajna f'sitwazzjoni fejn persuna li kien hemm mandat ta' arrest Ewropew maħruġ fil-konfront tiegħu daħal u ħareġ qisu xejn mhux xejn. Joe Giglio qal li l-Kummissarju tal-Pulizija falla bil-kbir meta njora l-kollox talba ta' mandat ta' arrest Ewropew. Barra minn hekk dan il-każ u teddida serja għas-sigurtà ta' pajjiżna għax jekk hemm każi ta' persuni oħrajn l-ajruport u l-portijiet m'għandhomx idea tagħhom. Din hi raġuni oħra għaliex il-Partit Nazzjonalista qed itenni l-ħtieġa ta' inkjesta indipendenti ħalli r-reputazzjoni tal-Korp tal-Pulizija ma tkomplix tittappan b'dan il-mod.